George Popa, rumen ta' 40 sena, ġie kkundannat 6 snin ħabs wara li nstab ħati li darab gravi b'daqqiet ta' sikkina lill-eks sieħba tiegħu Jana Mintoff Blunt fir-residenza tagħha f'Ħall Tarxien f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Huwa nstab ħati wkoll li darab lil-bina. Il-każ seħħ wara argument li nqala bejn Mintoff Blunt u Popa wara li dan tal-aħħar ma rridx jaċċetta jew beda jissuspetta ħażin dwar ir-raġuni vera għaliex Mintoff Blunt riedet twaqqaf ir-relazzjoni. L-argument saħan b'tali mod li Mintoff Blunt u bina Daniel Mainwaring indarbu fl-inċident bil-mara sfata aggredita b'sikkina waqt li kienet nieżla mit-taraġ bil-bagalja tal-ħwejjeġ tal-imputat sabiex tgħidlu jitlaq il-barra minn ħwejjiġha. Mill-provi forensiċi rriżulta li f'ħin minnhom l-imputat beda mixi l fuq lejn il-bejt u ta' n-nar lir-residenza tal-vittma. Fid-deċiżjoni tiegħu, il-Maġistrat Joe Mifsud fisser dan ir-reat bħala wieħed gravi u li kellu implikazzjonijiet serji fuq il-bqija tas-soċjetà. Qal li qed naraw relazzjonijiet mibnija fuq ir-ramel jew permezz tal-midja soċjali b'uħud ma jaċċettawx li f'dawn it-tip ta' relazzjonijiet hemm data ta' skadenza. Qal li qed naraw każijiet fejn eks maħbubin jieqgħu jsegwu lil xulxin u jispiċċaw jikkawżaw tensjoni u biża' b'xi parti kollha taffaċċja l-konsegwenzi tal-ġustizzja. Il-qorti sostniet li kulħadd għandu jifhem li meta qiegħed f'relazzjoni jaċċetta deċiżjonijiet li ħadd ieħor jieħu. Mhux sew qal il-Maġistrat illi jekk xi ħadd jiddeċiedi li jwaqqaf ir-relazzjoni tispiċċa f'sitwazzjoni bħalma spiċċat il-vittma f'dan il-każ, persuna tattakka b'sikkina u b'dara mqabbda. Il-Maġistrat sostna li l-imputat hu ta' periklu mhux biss għal Mintoff Blunt iżda wkoll għas-soċjetà. Il-qorti sostniet din it-tip ta' vjolenza m'għandha qatt fl-ebda ħin tiġi aċċettata u għamlet ċara li kull tip ta' vjolenza domestika ma tista' qatt tkun aċċettabbli. Fid-deċiżjoni tagħha, il-qorti ordnat ukoll is-Sur Popa iħallas aktar minn 12,600 € fi spejjeż tal-qorti.